Diversi kompetizzjonijiet li qegħdin inħabrulkom ta' kuljum illum għandna wkoll kompetizzjoni ġdida li nħabrulkom iktar tard. Il-mistieden tiegħi llejla huwa tul li m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni. Nilqa' miegħi lil Mikhail Basmadjian. Nsellim lek, Mikhail. Hello. Kif intek? Ġimgħata tajba tista' takkomoda ruħek. Mike, dik hija l-kelba tiegħi Nelly. Hello, Nelly. Kwieta ħafna bħalissa, mhux fil-għodu, fil-għodu ma tkunx kwieta, fil-għaxija tkun kwieta. Toqgħod relax demmek fuq is-sofa. Mike, għandi bżonn nirreġistrak għax kull min jiġi hawnhekk jien nirreġistrahom permezz tat-typewriter. Jekk taf tit-tajp ja ġifieri. Ifimni fil-bidu ma kontx naf, kont naf. Niftakarhom dawk, dak konna nużawhom, ġifieri. U kont taqbad spita jekk. Kelli wieħed hekk fi kont inżommu fil-karozza, ġifieri, u kont niġri kull imkien bih u nittajpjahom biddel ir-ribbons niftakar. Kelli kurżità, meta kien ikollkom żbalx, kontu tagħmlu? Bit-tipex, mhux bit-tipex konna nagħmlu. Tipex normali, liquid, lekin liquid. Liquid, titfa' liquid imbagħad jiġi smaġdu jiġi. Differenti mill-kompjuter. Kollox inbidel illum il-ġurnata. Issa mu kun jom Mikhail Basmadjian. Data ta' twelid, Mike. 17 February 1972. Ġifieri inti tiġi taħt l-istilla ta' Aquarius. Aquarius. Temmen fihom l-istilla? Ifimni, qari interessanti, xi kultant hekk taqra fuq ir-relazzjonijiet bejn l-istilel, minu kompatibbli ma' min, min jinfluwenza l-min u hekk, I mean, xi ftit jew wis, jekk oġġett temmen fih, jista' jkun illi jaħdem għalik. Kux vera. Mikhail, imwielet fejn? L-Ukrajina. Residenti? Iż-Żejtun. Iż-Żejtun. Professjoni? Attur. Attur. Graphic designer. Kreattiv. Marketing, kreativita, ġifieri, bażikament. Mike, din il-ġimgħa hija ġimgħa iebsa lek. Din il-ġimgħa hija Production Week ta' Jew of Malta, play ġdida li qed nagħmlu l-Manuel li ħad tiftaħ Friday li ġej, ġifieri, 5th of October. Production Week huwa ġen fenomenali, għandna cast kbir. Għal minn mhux mitħla tad-dinja tat-teatru hekk. Din il-ġimgħa hekk x'tinvolvi x'inhu. Din il-ġimgħa aħna nitflu fit-teatru, bażikament. Jibda jitla s-set. Fejn ħan irreċtaw. Nibdew nagħmlu id-dwal li jridu jkunu kompatibbli mas-set. Ċertu movimenti li nkunu għamilna waqt ir-rehearsals ikollhom jinbidlu bil-fors, għax id-distanzi jinbidlu l-affarijiet, jinbidlu jkun hemm ħafna snags. ċertu affarijiet li konna qegħdin nippretendu li qegħdin hemm, pereżempju jekk inti trid taqa' ġo ħofra, waqt ir-rehearsals ma stax tagħmel li ħa taqa' ġo ħofra. Ġifieri once illi mbagħad jitla' set ikun hemm din ħofra, allura trid tipprova ċertu affarijiet u ikun hemm ġen totali kostumi. Ovvjament, trid tipprova l-kostumi, trid tara illi fil-kostum tħossok liberu. U tista' tiċċaqlaq tajjeb. Ġifieri. Fil-fatt din il-produzzjoni nimmaġina li fiha ftit kostumi mhux ħażin. Iva, il-produzzjoni għandha kostumi jekk alla volja ħanżommuha modern day, xorta waħda hemm dak il jaqleb daqsxejn lejn il-klassiku wkoll, ġifieri hemm daqsxejn ta' taħlita bejn il-modern u bejn il-klassiku. Din il-produzzjoni, Mike, hija miktuba fl-1509. 1509 hija miktuba wara l-assedju l-kbir illi ovvjament sara hawnhekk, miktuba minn Christopher Marlowe illi jgħidu illi jiġi qabel William Shakespeare. U jgħidu illi William Shakespeare ħasem f'dil play. Fi żmien ħasem f'dil play, The Jew of Malta, li ma parti jagħmel ma nafux. Imma fl-iskript aħna u naqraw insibu ħafna lines li kiteb Marlowe illi mbagħad jiġu mimikjati f'ċertu plays ta' Shakespeare. U allora nibdew ngħidu, naħseb ħa xi ftit mill-iskript ta' Marlowe. U jgħidu wkoll li dil play Jew of Malta inspirat lil Shakespeare biex kiteb il-Merchant of Venice. Tajb li ngħidu li din l-istorja għalkemm inkitbet fl-1509 għadha tappella ħafna llum il-ġurnata. Tappella ħafna llum il-ġurnata hija intrig ġifieri politiku, soċjali, hemm ħafna elementi ta' mibeda, ta' poter, reliġjon, razziżmu. Ġifieri bażikament jekk nista' ngħid more or less l-istorja x'inhi, da' Christopher Marlowe qed jgħidilna ejja nimmaġinaw li l-assedju l-kbir qatt ma sar illi t-torok ġew Malta. U l-Maltin qalulhom, mhux l-Maltin, l-kavalliri li kienu għaw dak iż-żmien li huwa għamilhom Spanjoli. Qalulhom isma' aħna nistgħu nidħlu u nieħdu l-gżira. Jekk ma tridux nagħmlu hekk, ħalsu taxxa kull sena u aħna nħallukom fil-paċi. U daw il-kavalliri jgħidu orajt, mela aħna ħanħalsu dit-taxxa. Jgħaddu 10 snin u nindunaw illi dit-taxxa qatt ma tħallset. U t-torok jerġgħu jiġu u jgħidu isma' issa tuna l-flus. U da hemm 10 snin
ta' valur fenomenali li f'Malta memx dal-ammont li kopri dit-taxxa kollha. Allura l-gvernatur ta' Malta ta' li Philip Marlowe għamlu Spanjol jaqbad il-lut li kienu jgħixu f'Malta dak iż-żmien jgħixu jaħdmu li kienu rikki ħafna, wealthy ħafna, u jibda joħdilhom il-flus biex iħallas dit-taxxa. Lit-torok. U lili li jien qed ninterpreta l-parti ta' Barabbas li kien l-iktar ludi, l-iktar li kellu l-flus, li kellu iktar flus mill-kavalliri kollha, minn kollox, joħodlu kollox. Ġifieri da filli kien normali għaddej jaħdem ma' jdejja il-ħadd whatever. Filli f'daqqa waħda ħadulu kollox. U spiċċa b'xej. U dan jiġġennen, ġifieri, u jibda jpatti. U hawnhekk jidħlu ħafna intriċċi, ġifieri li naraw tiġri fid-dinja ta' kuljum, ġifieri, I mean hemm storja intriganti immens. Intriganti għandek. Immaġina, ġifieri, isek għandek Quentin Tarantino, isek għandek Pulp Fiction. Per eżempju, ta' Quentin Tarantino, miktuba fil-1590. Interessanti. Azzjoni u speċi jekk. Mike, il-fatt li għedin taħdmu fil-teatru, Manuel, zgur li ekk tal-lalek ħafna nostalġi, għax fil-fatt l-ewwel teatru li għadħedimt fih inti, meta kont tfal kien il-teatru Manuel. Ija, zgur il-teatru Manuel. Kemm kellek żmien, Mike? Jien, għas niftakar, fl-88 kont għamilt play, jemmek, l-ewwel play tiegħi kienet Woman in a Dressing Gown. Dak iż-żmien kien ma' Latturi Productions, niftakar, kien hemm Carmen Azzopardi fih, Harry Borch, Monica Attart, niftakar, Maria Godwin Cherry kien fiha wkoll, ġifieri. Ma l-ikbar ikolni tat-teatru Malti kont. Dik mela, dik kienet ulemma, dik kienet l-ewwel play hekk li kelli parti speċi hekk serja. Mike, żgur ħafna mit-telespettaturi, waħda mill-iktar serja li kisbitlek popolarità hija serja Anġli. Anġli, dikha. Għandna siltek biex inġibulek naqa' memorja. Mbagħad kif niġu lura serja nitkellmu dwar Anġli, ħadd narawha flimkien. Ifqu! Pulizija! Ma naħsibx li dejja tajba sieħbej. Ara Anġlu Karwana. Arafni jew. Ma jidherlix. Jaqob dirt il-kulur tal-maskra. Grazzi għal Red Elmar, għawek għanna Seafood Platter, Mike. Wow, wow. Għaddi kurzita dwar Anġli jena. Nafli, ovvjament, ħafna mill-episodi, fil-fatt dakken parti mill-film ta' Anġli. Dakken parti mill-film, nisar xie 2006, mirja 2005. Is-serja ta' qabel li kienet saret fil-bidu ta' snin 2000, kienu konilkom ħafna stanz li kontu tamlu għom intom stess. Dak iż-żmien, konna namlu ħafna ġennati, ġifiri dak iż-żmien, mill-imden lejn mill-karozzi, ġifiri blue screens ma kenniex, kif jamlu issa, kif jużaw issa. Konna nġorru żewġ saqqiet magħna, Giovan, meta kien ikonna xeni ta' ġliet, bażikament, naqgħu fuq is-saqqijiet, naqbżu nolew. Ġifiri konna għadna żgħaru konna namlu ħafna ġennati. U naħseb għalhekk inħareġ b'ċertu entuzjazmu, b'ċertu hekk credibility, qed tifhem. Illum il-ġurnata jekk jipproponulek serje hekk fejn ikollok tagħmel l-istanz inti wkoll. Ifhim, nipprova ovvjament iktar naħseb nirraġuna iktar illum il-ġurnata. Mike, ħan nitolbok tażel jogħti issa biex ovvjament inkun nistgħu nkomplu l-konverzazzjoni tagħna jien għalħaqt preparajt lek hemmhekk sabiex aħna nitkellmu inkunu nistgħu niggustaw dan it-te wkoll. Mike, għalik għandi naqra challenge żgħira. Sewa. Tajb li ngħidu li tul id-disa' xhur li għaddew ta' prime time aħna konna qegħdin nilagħbu logħba mat-telespettaturi li kien jisimha kontra 30 sekonda fejn pratikament fi 30 sekonda t-telespettaturi jridu jagħtu ħames risposti tajbin. Ovvjament jekk kien jirna xilhom jagħtu ħames risposti tajbin kien jirna xilhom ikunu rebbieħa. Din id-darba għal dan l-istaġun iddeċidejna li nikrejaw kontra 30 sekonda VIP. Mike, li ma setta domandi tixtieq tilabbih bis-set numru 1 sa set numru 5? Wieħed. Is-set numru 1, x'kien għażilt is-set numru 1? Xema l-wieħed, nibdew pass. Jiena ħan iġi posti hawnhekk, tajb li ngħidlek għandek 30 sekonda. Għandek għaliex. Isma' għandek ċans li tgħid pass jekk trid tgħid. Aha, hija nista' niżbalja. Mela tista' tiżbalja wkoll u ovvjament jekk iġib ħames risposti tajbin ħadd tkun l-ewwel rebbieħ tagħna x'għan kien tukoll l-ewwel VIP li qed tilgħabha. Kemm m'hiniex tajjeb dan l-affarijiet. Tinkutax moħħok hemm il-ħin jitlaq
issa, għara tlaqna. X'nazzjonalità huwa l-attur Chris Hemsworth? Thor. Minn għalija from Oz, Australian. Yes, Australian, ecco. Tajjeb. Immoltiplika 15 bit-3. 15 bit-3. 45. Tajjeb, x'tisejjaħ il-mara, x'tisejjaħ mara mill-imqabba? Bis-serja ta'. Imqabbija. Proset. Skont il-Malti, min jilab ma dan l-element jinħaraq? Mannar. Tajba wkoll. Benjamin Grimm huwa l-isem propja ta' dan l-supereroj skada l-ħin. Skada l-ħin, ħan naraw naqra kemm ġib tajbin, trid? Proset, Mike Morna, tajjeba, tajjeba, tajjeba. Erba minn ħamsa, ġifieri konna viċin ħafna li tkun kważi kważi. L-aħħar waħda nafu, mettilek. Biex hekk tkompli u tagħti ċans naqra l-ħadd tiegħu. Eżatt. Mhux vera. Eżatt. Mike, grazzi ħafna talli kont qiegħed magħna, fil-fatt għandi ftitri għal-iżgħar. Għalik, grazzi għal Unisuit, għalik għandna dawn in-non-medical lozenges, naf li inti tuża ħafna l-vuċi u għalhekk żgur li dawn in-non-medical lozenges li huma magħmulin mir-real kokaw kif ukoll cooling and soothing żgur li sejrin iservuk tajjeb. Grazzi wkoll għal Made for Me għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' sosis li forsi jekk inti dilettant. Tal-kċina, dal-tant li tiħkol zgur, u tkun tista tużom. Kif kol, grazzi għal-kivispa, għalik għanna numru ta' trattamenti sabiex meta tixtieq inti, forsi meta tgħaddilek il-produzzjoni, tmur tirrilassa ftit. Kolli bżonn ngħidlek. Kif ukoll grazzi għal jogħti għalik għandna wkoll selezzjoni ta' sabiħa sabiex toħod għad-dar. Mike, good luck għal dan il-weekend kif jgħidu break elek. Però tajjeb li ngħidu li jekk ma tilħuqux taraw il-produzzjoni fit-Teatru Manuel Di Ġu of Malta dan il-weekend għandkom rappreżentazzjoni. Weekend ta' wara. Ġimgħa ta' wara. 12, 13 u 14 ta' Ottubru wkoll. Tajjeb, Mike, good luck. Skur ħatri taħrab minn hawnhekk biex tmur it-teatru għalhekk nawgurawlek. Nilkom it-telespettaturi li qegħdin isseguna bħalissa kif tgħidulkom dejjem għamluli like fuq il-paġna ta' Facebook u imbonici hemm hekk diversi kompetizzjonijiet fost l-oħrajn kompetizzjoni li hija miġjuba lilkom illum grazzi għal Armorol fejn aħna qegħdin nagħmlu sejħal daw kollha li għadhom kemm jiksbu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom ibatulna ritratt tagħkom fejn qegħdin iżommu ċ-ċertifikat tal-liċenzja tagħkom. U intom jekk tagħmlu hekk titħlu fiċ-ċans li tkunu rebbieħa ta' diversi prodotti Armorol sabiex tieħdu ħsieb il-kura tal-karozza tagħkom. Iġifieri jekk fil-ġimgħat li għaddew jew fix-xhur li għaddew irnexxielkom tiksbu il-liċenzja, idħlu fil-paġna ta' Facebook, sibu għom bonniċi u batuli messaġġ fuq Messenger britratt tagħkom qegħdin iżommu ċ-ċertifikat tal-liċenzja. Jiena hawnhekk minn hawnhekk nawguralkom li tkunu rebbieħa li jmiss. Ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ikun wasal il-ħin tagħkom sabiex tilagħbu il-verżjoni l-ġdida tal-logħba tagħna li tista' trebbaħkom fuel il-fuq minn 1000 euro fi fuel. Qegħdin nirreferu għall-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub.